Take it or leave it. Hekk qed jiġu trattati l-ħaddiema tal-ground handling tal-Air Malta wara li ftit tal-jimilu saru jafu li se jintemmilhom l-impjieg tagħhom mal-Linja Nazzjonali tal-Ajru. Bil-Ministru Clyde Caruana joffrilhom impjieg mal-Gvern li sa issa għadhom flama dwar x'impjieg ġdid se jingħataw. Tkellimna ma' waħda mill-ħaddiema fejn spjegatilna eżatt l-inċertezza li għaddejjin minnha. L-aħbar ma tantx niżlet tajba magħna. Ilu snin kbar mal-kumpanija ma semmis il-lastin first out, ġifieri nies illi ħafna nies illi benefikaw qed jibbenefikaw ħajibqgħu hemmhekk u aħna jiġifieri ġast il-ġobijiet illi ħajatuna mal-Gvern ħadd ma jaf fejn, ħadd ma jaf se joffri, ma nafux il-collective agreement illi għandna sa 2022 jekk se jibqa' onorat meta mmorru mal-Gvern jew inkella fuq liema kundizzjonijiet sejrin. L-istess persuna li tkellmet ma' Net News esprimiet it-tħassib tagħha u ta' ħafna ħaddiema oħra dwar sar minnu il-qlieħ illi għamlet l-Air Malta Aviation Services. Din inħolqot kumpanija kien jisimha Air Malta Aviation Services, għamlu ħafna miljuni fiha b'din il-kumpanija. Din il-kumpanija apparentament fallit naħseb qabel ma bdiet fejn marru daw il-miljuni u aħna il-ħaddiema tkeċċejna għaliex daw il-miljuni sparixxew. Dik kienet ir-raġuni. Il-miljuni ta' din il-kumpanija fejn marru jinsi indit ukoll meta kien hemm skemi tal-irtirar u affarijiet oħra kienu offrewlhom ġobbijiet ma' entitajiet, ġobbijiet mal-Gvern, kien hemm minħassomhom. Darba xejn, darba qiegħda take it or leave it. Take it or leave it nerġa' ngħid. U ma ninsewx u nixtieq nagħmilha ċara is-sagrifiċċji tal-ground handling mill-impjegati lanqas biss dawn qatraw fiha overtime. U hekk kif qed tkompli għaddejja din is-saga dwar il-futur tal-ħaddiema tal-Air Malta matul din il-ġimgħa komplew isiru aktar laqgħat jaħarqu bejn diversi impjegati tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru u rappreżentanti tagħhom fi gruppi separati mal-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana. Ħaddiema li tkellmu ma' Net News spjegaw li fil-waqt li f'kull laqgħa tikkonfermalhom l-intenzjoni tal-Gvern li l-ħaddiema jkollhom sa 28 ta' Jannar biex jiddikjaraw jekk se jaċċettaw li jkunu trasferiti għal impjieg ieħor taċ-ċivil, il-Ministru baqa' fommu siket magħhom fejn se jkunu trasferiti dawk li japplikaw. Fil-fatt matul il-laqgħat qed ikunu diversi l-ħaddiema li jistaqsu lill-Ministru tal-Finanzi dwar dan, iżda hu qed itihom xifmu li għalissa ma jridx jgħidilhom fejn. Dan fil-waqt li qed jagħmilha ċara li l-Gvern m'għandux flus xi jiddedika għal skema ta' sensi volontari.